Bint Raġel li ilu sena l-ħabs fuq każ ta' abbuż sesswali saret li dak li kienet qalet fil-konfront ta' missiera ma kienx minnu. Kienet għamlet dan għax kienet imġela minn omma. Il-każ imur lura 10 snin. Tifla kienet allegat li meta kellha bejn 5 snin u 10 snin missiera kien abbuża minnha sesswalment. Illum il-ġurnata saret tfajla u għandha 20 sena. Wara li tilef anka l-appell, ir-Raġel permezz tal-avukat Tonio Pardi beda kawża kostituzzjonali kontra l-ispettur Luis Kalleja li kienet mexxiet il-prosekuzzjoni. L-avukat bat ukoll lista tal-menti lill-Kummissarju tal-Pulizija preżenti u dan qabad lill-ispettur Sandro Camilleri biex jinvestiga. Iżda miegħu it-tifla illum tfajla irripetiet l-istess kliem li qalet fil-qorti. Żvolta importanti seħħet waqt il-programm Il-Sin in-Nisa li jixxandar fuq 1TV fl-aħħar ġimgħat. Fil-programm kien mistieden l-ispettur Sandro Camilleri. Fost l-SMS li daħlu kien hemm messaġġ jallega li l-ispettur kien jaf bi bniedem innoċenti l-ħabs u ma kien qed jagħmel xejn. L-ispettur investiga minn bad dan il-messaġġ u skopra li kienet is-sieħba tar-Raġel li hemm il-ħabs. Batalja u talbitu biex jgħinhom. L-ispettur Camilleri beda jinvestiga u sab li hemm diversi persuni illi t-tifla li llum għandha 20 sena saret magħhom illi kienet gidbet u xedet falz biex jeħel missiera. Min hawn l-ispettur Sandro Camilleri beda investigazzjoni intensiva u sab 4 persuni li stqarrew miegħu kif it-tifla qalet magħhom li ma kienx il-każ li missiera abbuża minnha. Fosthom l-eksieħeb ta' tfajla żewġ infermiera magħrufa f'Rainbow World u xi ħadd ieħor li tkellem mal-preżentatur Pardi. F'Rainbow World kien għadda diversi xhur liben ieħor tal-koppja li miet fl-età ta' 14-il sena. Ma l-infermiera mhux l-ewwel darba tkellem kif mhux veru dak li ntqal fil-konfront ta' missieru. Ħafna minn dawn l-iżviluppi seħħew il-ġimgħa l-oħra u nhar it-tnejn il-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera fetħet il-qorti biex tisma' x-xhieda. Xut wara ieħor qalu dak li qalu lill-ispettur bil-ġurament. Wara li semat ix-xhieda, il-Maġistrat ordnat l-arrest ta' tfajla. Fid-depo iddeċidiet illi tammetti min jedda. Qalet li xebat tagħti lill-omma li omma qatt ma ħamlitha u li jiddispjaċiha li missiera qiegħed il-ħabs. Hawn il-Maġistrat ordnat lill-Pulizija biex jarrestaw lill-omm. Hi mhix tammetti l-akkużi fil-konfront tagħha iżda ma ngħatax il-ħelsien mill-arrest. Fil-għaxija stess fil-qorti jiddaħħal rikors mill-avukat tar-Raġel. Rikors li nstema dak il-ħin quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja. Iżda d-deċiżjoni qalet li l-Maġistrat m'għandux is-saħħa jneħħi s-sentenza tal-appell. Għaldaqstant fis-sigħat ta' filgħodu Emanuel Camilleri reġa' ntbagħat il-ħabs. One News ikkonferma wkoll li r-Raġel għamel petizzjoni mal-President tar-Repubblika biex tkun hi li tintervjeni fil-każ bis-saħħa li tagħtiha il-liġi.